Il-benchmark u l-inti meta kont żgħira kont kapaċi ddaħħal bot tonofs. Miz imma il-bot kien irqaq u iżgħar dan huwa bot. And bot tonofs it. Bot tonofs. Bot tonofs għaddaħħal fħalek. Għamel naqa' stretching imma. Lema kif kont tagħmel l-ewwel għamel. Bidejk tagħmel l-ewwel. Ma sorry. Ċentri, tavala, nistennew kaħna. Għamel-inkoraġġament, ok? Isa, go Rossi, we believe in you. X'għandek dik il-logħba tal-marshmallows, frank li għamlu. Ċabi ċabi? Nilabu ċabi ċabi bil-salzett. Nilabu jgħu. Kif ta' fatt? Er. Tri? Jiena waħlet li, ġifieri, biex nara. Le, le, għaw, jiena t-nara, t-nara maddejjien s-sosġi. Imma fadlilha, ġifieri. Urrina kien fadal fil-bot. Fadal, orret, le, fadal. Kompli, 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 sus. Ara! Ejja, ejja, staff demin, staff demin, Isa. Eza. Għet s-sib naqra taf t-pak jattifla. Le, le, tattika li t-tuża għed fuq naħu għed fuq uħra. Dawari għek minn tuħb staraw, ħataraw dal-waqt online, ġveri. Għalissa just, you know. Għaddejjim, all right? Għalissa l-isbaħ bieċa, xa t-immaġina xa t-iġri. Mbatt mons, you see it. Tajjeb, għadna għaddejjim, għadna għaddejjim. Tlifna wieħed, tak ma jgħodx, eh? Tak ma jgħodx. Tak ma jgħodx. Tak ma jgħodx. Iktar, okej. Okej, defsem. Roset, Rossi, ħega do ingwel. Għatrajt u American Dead. Kollhom geddumhom vera kbirek. Sommi, sommi. Kompli, kompli, si, si, si. Għadek għas l-state bot, teġi veri. U diġa l-bot. Bot, kemm infakruk? Bot to nofs, all right? Isa, Rossi. It's okay. Mhux importanti titkellem f'dal-moment. Min imni ħira ħira. Ej, ej, kuraġġ, kuraġġ. Ejja, kważi, kważi bot, ejja. Isa. Rossi, Rossi, Rossi. Rossi, ej, ej. Rossi, Rossi. Rossi, ja, immaġin tħol Karlo jisipa bħal. Kif jiddur pum kolla. Ok. Ara ma tħalliġ il-bejli jitla, sa xtaf kif. Iktar, ik għandek fej. Daqsek, ma fadalx iktar spazju. Basta. Nistaw jkunu la fux minna li għet tamel. Paroli. Għal ikibel. Bot tu nofx, għaz bot u jgħed ma għamlet. Kem fadal fil-bot? Ħallejt 1, 2, 3, 4, 5, ta. Inti jiet li għaddaħħal daw kolla u nofsiħor. Tħal iqajz muġin għossu. Innu tajt illi xara l-istess kulur ta' sausages li kent iddaħħal bħalqa. Aw, intom vera minnhom supporters tajjeb, ġifieri. Iddaħquni waqt li qiegħda Guinness World Record training. Mela, Guinness World Record. Oh, roba l-World. Fadallek xi ddaħħal salzet. 5 FM.